Fil-Kunsill Ewropew li ġie fit-tmiemu tard il-ħamis bil-lejl, Malta reġgħet irraffermat u kisbet garanzija li titratta n-newtralità, xi ħaġa li l-Prim Ministru Malti Robert Abela qal li l-Gvern mhux beħsiebu li ċċaqlaq fuqha. Erġajna l-darb'oħra fil-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew irnexxielna notjenu l-garanziji kollha bil-miktub l-iswed fuq l-abjad dwar is-salvagwardja tan-newtralità ta' pajjiżna li toħroġ mill-Kostituzzjoni. Dwar dak konna ċari minn qabel il-Kunsill u difatti il-draft conclusions kienu mill-ewwel li daħlu dik is-salvagwardja. Id-Dr. Abela qal li n-newtralità ta' Malta mhix negozjabbli u li l-President tal-Kunsill Ewropew Antonio Costa din fehma wkoll. Innota li minkejja dan it-tema tal-paċi ma tissemmix biżżejjed fil-konklużjonijiet tas-summit. Appella għal aktar sforzi għal paċi fejn jirrigwarda l-gwerra fl-Ukrajna u anke fil-Vant Nofsani. Fuq il-Vant Nofsani qal li sfortunatament reġa' beda l-att tal-katavri hekk kif reġgħu bdew l-attakki. Trid ikun hemm sforzi madwar il-mejda tal-paċi mhux billi nżidu l-armamenti, mhux billi nżidu l-munizzjon, imma li bħala mexxejja npoġġu madwar il-mejda tal-paċi, il-mejda tad-diplomazija u tad-dialogu għaliex hekk biss nistgħu nipprevjenu illi tant ħajjiet jibqgħu jintilfu. Dwar l-Ukrajna rrikonoxxa li huwa veru li hemm taħdidiet imma qatt m'hemmx negozjati ta' paċi. Il-Prim Ministru Abela tkellem ukoll dwar id-diskussjoni fil-Kunsill dwar il-kompetittività u l-konnettività. Aċċenna mill-ġdid dwar l-importanza li suq waħdini ikun verament ġust foqsma bħal-mediċini. Għal waqt is-summit saħaq li l-leġiżlazzjoni dwar il-farmaceutika trid taċċerta aċċess għal mediċini kollha bi prezz li ma jkunx eżorbitanti. L-intervent iffoka wkoll fuq l-importanza li insaħħu nippreservaw is-settur marittimu u s-settur tal-avjazzjoni. Bħala pajjiż aħna ħafna minn dak li nikkonsmaw ibda mill-ikel u minn ħwejjeġ oħra nimpurtawh. Mela ma nistax ikun li b'deċiżjonijiet li jittieħdu fuq livell Ewropew aħna nrendu dawn iż-żewġ setturi anqas kompetittivi. Fil-waqt il-Kunsill ma laħaq ebda konklużjoni dwar l-Ukrajna, fil-qofol tal-konklużjonijiet hemm il-kompetittività. Bil dwar il-bżonn ta' inqas burokrazija għan negozji tnaqqis ta' 25% fil-piżijiet amministrattivi u 35% fil-piżijiet fuq l-SMEs, kif ukoll proposta l tnaqqis fil-piżijiet tal-enerġija. Fil-konklużjonijiet ftit deċiżjonijiet dwar il-White Paper tad-Difiża Ewropea għajr inkoraġġiment biex tinstab it-triq il-qudiem dwar il-proposti tal-Kummissjoni Ewropea. U l-Kunsill jesiġi l-bżonn li jkunu prioritizzati miżuri dwar immigrazzjoni inkluż proposti tal-Kummissjoni Ewropea.